Għaddiet ġurnata oħra mill-kampanja elettorali u l-Partit Laburista għadu jagħmel l-istess wedit li kien ħabbar snin ilu fejn għal darb'oħra reġa' semma il-villaġġ tal-Karnival, weda li l-Partit Laburista ilu jsemmija għal dawn l-aħħar 13-il sena waqt attività politika li saret fil-Furjana. Robert Abela qal li l-villaġġ tal-Karnival se jsir differenti milli kien wiegħed fil-passat, dan wara li propju ftit tal-jimilu Abela qal li għadu ħajoħroġ tender fuq ix-xogħol. Telaq minn ideja ta' Carnival Village, jiġifieri li jkun ċentru li jilqa' ġo fih id-dilettanti kollha tal-Karnival. L-attività tal-Partit Laburista fil-Furjana saret fl-istess jum li fih Robert Abela ikkonferma wkoll li mhux se jżomm kelmtu mal-Furjaniżi brabta mal-ispazju miftuħ fi triq Sant'Anna meta l-Labor kien wiegħed li din se ssir żona pedonali, ħolma oħra li beqgħet ma twetqitx. Fil-fatt 4 snin ilu fil-manifest Malta flimkien, il-Partit Laburista kien wieħed ċaru tont f'weda 290 li l-ħolma ta' bosta kienet se ssir realtà biex issa sirna nafu li mhux talli din iż-żona pedonali fi triq Sant'Anna mhux se ssir talli se jkun qed jagħmel biss l-arkati. U sa issa ma hemm ebda indikazzjoni li dan il-proġett huwa fil-ħsieb li jkun magħmul fil-5 snin li ġejjin.